Kumpless magħmul minn numru ta' swali fl-Isptar Mater Dei se jkun jista' jibda jikkura sa 140 pazjent fil-qasam tal-psikjatrija. Dan tħabbar miċ-Chairman Kliniku tas-Servizzi tas-Saħħa Mentali il-Professur Anton Grek f'kummenti lil One News. U ntalab reazzjoni wara li l-Prim Ministru Robert Abela l-Ħadd ħabbar il-ħruġ tas-sejħa l-offerti għall-estensjoni tal-wards tal-psikjatrija fl-Isptar Mater Dei. Professjonisti fil-qasam tal-psikjatrija kif ukoll pazjenti qed iħarsu l qudiem lejn dan il-proċess li se jwassal biex fi żmien li ġej pajjiżna jkollu kumpless apposta bi swari differenti li joffru tali servizzi importanti. Il-Professur Grek spjegalna kif Malta bħal pajjiżi oħrajn qed tara fil-ħtieġa lis-saħħa mentali ma tiġix ittrattata differenti minn mart ieħor. Fil-psikjatrija għaddejjin minn żmien mad-dinja kollha fejn qed jingħara fiktar l-mart tal-moħħ mhuwiex differenti minn mart ieħor bħal tal-qalb, tal-kliewi, etc. U min għandu problemi ta' saħħa mentali akuti għandu jitħorġa sptar ta' mediċina bħal affarijiet oħra li jaraw problemi akuti. Iċ-Chairman Kliniku tas-Servizzi tas-Saħħa Mentali ta' dettalji dwar il-proċess biex jinfetaħ kumpless ta' swari differenti fl-Isptar Mater Dei. Fil-kumpless tal-Isptar Mater Dei ħadd infetaħ mhux sal imma kumpless sħiħ ta' swali għal min għandu problemi ta' psikjatrija akuta. Infatti dal-kumpless ħajkun jista' jesa' 140 pazjent. Ovvjament li kollhom qasmin fis-swali differenti. Din se tkun pass kbir il-qudiem għaliex min għaddej minn mart mentali akut jista' jieħu l-kura fl-istess kumpless, fl-istess ambjent, bl-istess servizzi għal min għandu mart ieħor. Huwa kompla jispjega li l-Isptar Mater Dei se jkun qed jimxi fuq il-passi ta' għawdex b'sistema li jipprova li taħdem. Ta' min jgħid li din l-idea diġà qed isseħħ f'għawdex u ilha ma' 30 sena, ġifieri ħaġa li f'pajjiżna diġà rejna li tista' taħdem. Waqt li ġie intervistat minn Karboniċi nhar il-Ħadd, il-Prim Ministru Robert Abela kien ċar meta qal li minkejja l-isfidi biex inħareġ it-tender għal proġett tal-estensjoni tal-wards tal-psikjatrija fl-Isptar Mater Dei u diġà tal-kelma li dan hu proġett li se jitwettaq. Kellna ftit ta' sfidi f'dan it-tender, kellna l-isfidi, qed indur ma' kantunieri, hemm sfidi isir irid imma. Ġifieri ħankun ċar li dan huwa commitment ta' tkabbir tal-emerġenza u tal-ward tal-psikjatrija ta' Mater Dei. Huwa tender li tajt kelma ċara lill poplu tagħna li jrid jitwettaq, kien hemm diffikultajiet fil-procurement, huwa proġett li jrid isir.